Il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda mod ġdid ta' kif jitħadmu ċedoli u se jibqa' jżomm Sigrieta l-ismijiet ta' dawk li qegħdin jiffinanzjawh. Il-Partit Nazzjonalista kkonferma li se jibqa' jħaddem l-iskema eżatt kif kien imexxija l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. F'artiklu fit-torċa l-Partit Nazzjonalista spiċċa jmeri lill-Viċi Kap Robert Arrigo meta ddikjara li l-iskema qatt ma twaqfet. Dan meta fuq il-fosos waqt il-festi tal-Indipendenza, Arrigo tkellem b'mod ċar dwar kif l-iskema reġgħet bdiet mill-ġdid. Iżda aktar importanti minn hekk, il-Partit Nazzjonalista jikkonferma li l-iskema baqgħet l-istess kif kienet meta ġiet introdotta, bid-differenza li dawk li kienu jgħaddulhom self mill-idejn ta' 10,000 euro għal 10 snin issa naqsu l-ammont tal-2,000 euro. B'hekk għal darb'oħra l-iskema se tkun waħda Sigrieta fejn min isellef eluf kbar fuq l-idejn lill-Partit Nazzjonalista jibqa' ma jkunx magħruf. Aspett li ġab kritika kbira lill-Partit Nazzjonalista meta tnediet għax tmur kontra l-ispirtu tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. It-torċa temmet tgħid li fil-fatt il-Partit Nazzjonalista issellef miljuni ta' euro li mhux magħruf mingħand min daħlu filwaqt li kkonfermat li kien hemm djun ma' negozjanti u kuntratturi li nbidlu f'ċedoli. Osservaturi politiċi sostnew li l-Partit Nazzjonalista taħt Delia qed ikompli jimsaħsaqajh fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti u rema barra mit-tieqa kull diskors dwar trasparenza u onestà.